Ġesu ġib biex iwassal l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra ta' Alla. U għalhekk min jaċċetta il-maħfra, l-imħabba u l-ħniena ta' Alla jista' jinħafrulu dnubietu. U għalhekk isemmi Ġesu jinħafru dnubiet kollha anki d-da li jidgħu. Ja tajba, għalina l-Maltin li nitolbu maħfra kbira għal din għadda. Ġesu jaħfer. Imma jgħid imbagħad min jieqa' fil-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra. U din hija serja. F'qed jgħid Ġesu hawnhekk li hemm xi dnubiet illi mhux se jaħfer, għaliex qed jgħid hekk hawnhekk. Illa għaliex tieqa' fil-Ispirtu Santu xi fisser? Ifisser timblokka il-ħniena, l-imħabba u l-maħfra ta' Alla. Alla jrid jagħtilek u int timblokka. Dik hija tieqaf l-Ispirtu Santu u għalhekk qed taqta' qalbek minn din u m'hemmx ċans illi tasal għandek l-imħabba u l-ħniena l-maħfra ta' Alla. Prattikament qed tikkastiga lilek innifsek meta tagħmel hekk.